Konferenza tal-aħbarijiet il-Partit Laburista permezz tad-deputati Chris Cardona u Justin Caruana kompla ġib fix-xejn il-kampanja ta' gideb li għaddej biha l-Partit Nazzjonalista u l-Prim Ministru Lorenz Gonzi dwar il-paga minima nazzjonali. Il-Partit Laburista xandar silta sħiħa minn attività tal-Partit Nazzjonalista f'Marzu tal-2010 u li matula l-Ministru Tonio Fenek fil-preżenza tal-Prim Ministru kien iddikjara li jekk tolla l-paga minima jinħolqu l-problemi u mhux ikunu solvuti. Jekk jien nolli il-minimum wage solvejt problema, jista' jkun li noħloq problema u mhux insolvi. Chris Cardona saħaq li dan kollu jixet l-ipokrezija ta' Gonzi PN li fil-waqt li bil-provi jemmen li żieda fil-paga minima toħloq il-problemi evvinta kampanja ta' gideb kontra Joseph Muscat u l-Partit Laburista. Tilfet opportunità storika u unika biex dan il-pajjiż nilħu konsensus fuq l-ekonomija kif nimxi l-qoddim, partikolarment il-minimum wage. Din il-gidba qiegħda twassal biex tnaffar l-investiment barrani biex anka tagħti dimensjoni differenti ta' kif il-partiti qegħdin jaħdmu biex ikun hemm konsens ġenerali u lokali fuq kif ħankabru l-ekonomija. Aħna ltqajna mal-imsieħba soċjali, ltqajna mal-industrijalisti, intqajna ma dawk kollha li huma involuti fi trade unions u wasalna ftehim f'konsens magħhom illi minimum wage tibqa' kif inhi llum, tibqa' tiżdied skont il-kola. U ħadd ma qed jgħid u anzi nistgħu nagħtu l-kelma tagħna li l-minimum wage aħna maħniex ser nifriżawha. Taħ ukoll il-pożizzjoni tal-Partit Laburista li jaħdem biex jiżdied il-livell ta' ixin tal-familji bit-traħħis tal-kontijiet li ħalli aktar flus fil-bwiet tal-familji ilha ċara. Min-naħa tagħha Justin Caruana fakret kif hija wkoll kienet vittma tal-gideb ta' Gonzi PN meta biex isalva wiċċu fil-Parlament wara li kien tilef vot gideb fuqha fi żmien meta kienet qed tistenna tarbija. Jiena semmejt il-każ li għexxina personalment biex nuri kemm Gonzi PN kapaċi jasal f'livelli baxxi ta' gideb u dan jikkontrasta bil-kbir mal-messaġġ ta' tama li l-Partit Laburista qed jgħaddi lill-familji tagħna li anke ġie konfermat fil-Kungress li għadu kemm intemm fejn iva qed ngħidu li l-familji tagħna ħaqhom livell ta' għejxin tajjeb u kwalità ta' ħajja tajba għalihom għal uliedu. Justin Caruana appellat għal kampanja elettorali nadifa u pożittiva. Saħqet li b'din il-kampanja ta' gideb Gonzi PN mhux li l-Partit Laburista qed iweġġa' iżda qed iweġġa' lill familji Maltin u Għawċine.